Ir-Renju Unit għandu problema bżieda ta' ħaddiema li qed jiġu sfruttati u mħaddma f'kundizzjonijiet prekarji, skont riċerka li ġiet irrappurtata fil-gazzetta influenti The Guardian. Il-problema aggravat partikolarment wara d-deċiżjoni mill-poplu Brittaniku fir-referendum tal-2016 li joħroġ mill-Unjoni Ewropea definittivament f'Jannar tal-2020. Is-sitwazzjoni ħolqot kriżi akbar ta' nuqqas ta' ħaddiema biex jimtlew il-postijiet ta' xogħol vakanti anke jekk dawk li kienu ġejjin minn stati membri u allura ma qawx jiġu rikonoxxuti indaqs għall-Brittaniċi. The Guardian irrapportat li studju minn koalizzjoni ta' universitajiet u għaqdiet tal-karità ikkonkluda li kundizzjonijiet aktar ibsin għal viżas limitati fi żmien floqsma tal-bidja u tkura tas-saħħa imposti wara Brexit waslu biex tali ħaddiema barranin ikunu iżjed vulnerabbli għal sfruttament u xogħlijiet prekarji minn aġenziji mhux regolati kif suppost. Dan qed iwassal biex ħaddiema minn pajjiżi terzi jispiċċaw iżjed midjunin mindu waslu fir-Renju Unit anke wara snin jaħdmu hemm. F'Malta il-Gvern imexxi mill-Prim Ministru Robert Abela għaraf kif jikkontrolla il-mod kif kienu qed joperaw l-hekk imsejħa temping agencies li reklutaw barranin magħhom għal xogħlijiet fejn kien hemm nuqqas ta' ħaddiema fostna. Ir-regoli f'pajjiżna ddaħlu fis-seħħ minn nhar it-tnejn, imma se jkun hemm xarejn li fihom dawn it-temping agencies jistgħu jikkonformaw magħhom. Dawn ix-xarejn se jintużaw bħala perjodu ta' transizzjoni waqt li liġi ġdida se tibda tiġi infurzata minn Ġunju ta' is-sena. Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li d-Dipartiment ta' Relazzjonijiet Industrijali u x-xogħol id-dajer diġà daħlulu 31 applikazzjoni biex temping agencies, l-aġenziji li jġibu l-ħaddiema barranin jaħdmu f'pajjiżna ikunu liċenzjati kif suppost. Minn barra hekk, il-Gvern qed jipproponi wkoll emendi fil-liġi tal-kera biex jindirizzaw li fullar f'residenzi li l-kirja tagħhom tkun maqsuma bejn numru ta' persuni individwalment. Bekk dawn l-emendi li jinsabu fi stadju tal-Kumitat Parlamentari mhux se jtolleraw abbuż simili li wkoll qatt ma ġie regolat.